Il-klieb u l-qtates mhumiex l-uniċi annimali li sfortunatament qed jiġu abbandonati u dan l-abbandun qed isir għal diversi raġunijiet, primarjament għax ma jkunx hemm ħsieb qabel dawn jixtraw. Sitwazzjoni komuni hija marbuta mal-annimali li jingħataw lill-anzjani li sfortunatament jisfaw abbandonati ġala darba dawn jiġu nieqsa. Kif spjegatilna l-attivista Mojra Delija li ilha snin involuta f'dan il-qasam. Anzjani? L-anzjani din ma nistax nifhem, anke anzjani li jkollhom familja, Jiġifieri fil-wirt ma taċċettawx li tieħdu r-responsabilità tal-annimali wkoll tal-anzjani tal-familjari tagħkom. Kif nispiċċaw għax m'hemm ħadd min jista' jżommu. Ejja naħsbu fil-qudiem jekk għandkom xi anzjani li għandhom annimali magħhom. Aħsbu meta Alla ħares qatt jiġri xi ħaġa lilhom, se jiġri mill-annimali, aħsbu bil-qudiem għax is-santwarji ippakjati b'annimali, abbużati b'annimali li filli iħobbhom dan il-bniedem u filli jrid jeħles minnhom dik il-mentalità. Barra minn hekk f'pajjiżna qegħdin naraw bosta annimali oħra bħal huma sriedaq fit-toroq, iżda mhux biss. Mela, kif jaf kulħadd, kif żgur inserta kulħadd, anke sriedaq fit-toroq għandna. Kullimkien qed jinbena, irtsiset qed jiġu mwaqqajn imma l-annimali jibqgħu hemm jiġru. Sriep abbandonati kemm trid. Tiġiġ, sriedaq, anke ħnieżer rajna fit-toroq jiġru, kwantità kbira ta' ħnieżer. U santwarju li jieħu ħsieb daw it-tip ta' annimali imma santwarju kemm tista' salva, kemm tista' ddaħħal, fimtni? Jiġifieri din hija problema allarmanti u qed tikber. Fl-intervista li tat lil Net News, Mojra Delija spjegat illi annimali li bosta qegħdin irabbu bħala pett huwa l-fenek, annimal li sfortunatament ukoll qed jispiċċa ta' spiss abbandonat. Fniek iva, ma dawk forsi ħafna min-nies ma jarawhomx bajnejhom, imma meta inti tmur ftit kampanja li fadal u ssib fenek kbir oħxon u tajt moħħi hemm imur, da kien għand xi ħadd, da telqu barra hawnhekk. U anke sriep tgħidli biża' forsi mhux perikolużi, imma wkoll mhux posthom għax aħna jekk se nitfgħu pereżempju jiġi nifras il-buskett serb annimali oħra se tħawwat l-ekosistema kollha ta' din l-erja u se nitilfu ħafna mill-annimali mill-ispeċi li normalment jikbru f'din l-erja tagħna tal-buskett. Jiġifieri tinkwetani għax hawn abbandun ta' hekk ukoll, forsi ftit nismaw minnu għax jinħeba u jkun mitluf fl-ambjent fiż-żona bħal fejn hemm xi ġonna, imma iva hemm abbandun. Marija Borġ għal Net News.